Fil-katekezi tagħna llum xtaqt li nirriflettu ftit fuq il-miliet li forsi fadal ftit biex niċċelebrawh, però xtaqt li nirriflettu ftit minn kmieni sabiex jista' jkollna tħejjija ħafna remota ftit mill-bota għal din il-festa li aħna bħala nsara sejrin niċċelebraw. U qed nitkellem fuq din il-ġrajja daqshekk għal qalbna lina l-insara. Minn daqshekk kmieni għaliex ħafna drabi aħna maħniex nagħmlu differenza bejn il-mod kif aħna l-insara inħejju ruħna ċ-ċelebrazzjoni tal-festa tal-miliet u dak li d-dinja llum bil-materjaliżmu tagħha kollu mo speċjali fl-Ewropa li aħna nixu fiha anke f'Malta, illi l-miliet jiġi ħanidu hekk il-propaganda għal din il-tifkira li llum għal uħud laq m'għandha l-ebda sens nisrani, tant li hemm nisejħilha Winter Festival pereżempju. Naraw li din il-ċelebrazzjoni tgħid isiru minn kmieni, biħwienet li minn kmieni jibdew bijaw il-prodotti tagħhom b'reklamar għall-affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' ikla tal-miliet, mal-lejl tal-miliet, ma' dawk li għandhom x'jaqsmu ħwejjeġ, tiżjin, kollox reklamat minn daqshekk kmieni. U kemm hu faċli allura li minn kmieni xi drabi anke minn qabel mal-Knisja tibda ddaħħalna fl-ispirtu liturġiku tal-miliet bl-ewwel ħadd tal-Avvent fi żmien tal-preparazzjoni li mbagħad jintensifika lilu nnifsu fin-novena, ovvjament jilħaq il-qofol tiegħu fil-viġilja tal-miliet meta aħna nċelebraw fil-Qudies nofs il-lejl it-twelid ta' Sina Ġesu Kristu. Ħafna drabi minn qabel mal-Knisja tibda ħanna f'dan l-ispirtu, id-dinja bil-mentalità tagħha konsumista u materjalista, jiġifieri f'dak li huwa bejħ prodotti, iddaħħalna minn qabel f'orjentament lejn din il-ġrajja, però ħafna drabi b'orjentament żbaljat. U għaldaqstant nixtieq li minn kmieni jeżisti nirriflettu sabiex għall-inqas aħna li ngħidu li aħna nsara niċċelebraw dan il-miliet bitħejja propja għalih propju kif għandna nagħmluh, kif il-Knisja tistidilna, kif il-kelma tagħha tħeġġiġna biex nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni. U nixtieq eżisti li bħala tħejjija għall-miliet nixtieq nifoka fuq aspett partikolari llum. Forsi konna ċans nirriflettu fuq aspetti oħrajn, però llum nixtieq li nifoka fuq l-aspett tal-foqra. Għaliex? Fil-ġrajja tal-miliet eżistijej naraw li l-foqra għandhom attenzjoni partikolari min-naħa ta' Alla. Il-foqra għandhom attenzjoni partikolari min-naħa ta' Alla. Nixtieq nirrepetiha din u li tidħol fil-qalb tagħna. Il-foqra għandhom attenzjoni partikolari min-naħa ta' Alla fil-ġrajja tal-miliet. U jekk din hija verità kif se nipprova nurikom mill-istess kelma t'Alla, allura dak ifisser li aħna għandna bżonn nevalwaw mill-ġdid fil-ħajja tagħna bħala Knisja, bħala nsara, x'jiġifieri aħna niċċelebraw il-miliet. Fil-ġrajja tal-miliet eżisti naraw li l-kuntest tagħha il-foqra huma f'xena predominanti. Huma predominanti eżistijej fir-rajja. Ir-rajja li fi żmien Kristu kienu nies meqjusa anke bħala midinbin jgħixu barra mill-belt, nies li ma kellhomx status fis-soċjetà, li nies li ma kinux li meqjusa xi ħaġa partikolari. Iżda lilhom lil dawn il-foqra tiġi mħabbra it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu mill-anġli. L-anġli huma l-ewwel evanġelizzaturi, ir-rajja huma l-ewwel persuni li sejrin jilqgħu din l-aħbar. Kif aktar tard nisimgħu il-Ġesu jgħid fl-istess Vanġir ta' San Luqa għaliex dana hija predominanti f'San Luqa it-tema, meta Ġesu fis-sinagoga f'Luqa 4 jmur jiftaħ il-ktieb tal-profeta Iżajija u jgħid batni nwassal il-bxara tajba lil fqajrin. Dak il-profezija ta' Iżajija li Ġesu jaqra u li l-Vanġili jgħidilna Ġesu stess din il-kelma seħħet illum intom u tisimgħuha, għandna diġà dak li qed jipprefigura fit-twelid ta' Sidna Ġesu meta lil dawn il-foqra li rajja l-anġlu lilhom imur ħabbar din l-aħbar ta' fer kbir twililkom Salvatur. Propju Alla l-imbirek jażel lil dawn ir-rajja sabiex iwassal lilhom din l-aħbar ta' twilid ta' Ġesu. Però l-faqar eżistij, il-foqra ma nsibuhomx biss fil-personaġġi tar-rajja.
Jekk hemm persuna li fil-ġraja tal-miliet hija fqira hija l-Madonna. Il-Madonna li nsibu li hija homeless. Il-Madonna li qed tiġġerra minn post tal ieħor ma' żewġa Giuseppi ħatara tfittix issib post fejn twellet il-Kristu. Però kulħadd kien medi biċ-ċelebrazzjonijiet li kien hemm, kulħadd kien medi fid-dar tiegħu, ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda jgħidilna. Ma kienx hemm post għal daw il-foqra, ċertament dawn in-nies tal-lukanda f'Marija u Giuseppi, f'Marija l-araw l-omm Alla. F'Giuseppi l-araw dak li liben il-missier legali ta' Kristu. Fit-tarbija f'ġu f'Marija l-araw il-Kristu li hu liben ta' Alla. Kull maraw dawn huma żewġ min-nies li qegħdin jittalbu. Żewġ min-nies li qed jippruvaw isibu post fejn jgħixu. Żewġ min-nies li huma homeless. Żewġ persuni li spiċċaw bla dar ma jafux se jagħmlu minħabba li marru għal dan l-imbirek ċensiment, ovvjament kien hemm ħafna nies imma post għal dawn ma kienx hemm. Allura kien persuna li hija fqira, persuna li hija homeless hija l-Madonna. U l-ifqar wieħed f'dan kollu eżisti naraw li huwa liben ta' Alla nnifsu. Hija meravilja kif ġrajja daqshekk kbira eżisti li bidlet l-orjentament, id-direzzjoni tal-istorja kollha tal-umanità isseħħ f'dan il-faqar terribli, f'dan il-faqar assolut. Liben ta' Alla jitwed f'maxtura. Konna naħsbu eżisti ma nafx forsi hawn minna minn meta tweled ġimqiegħed f'maxtura, però żgur li mhix il-maġġoranza tagħna. Naħseb il-kol kemm aħna meta twilidna aħna ma twilidniex f'dak iċ-ċirkustanza f'dak l-ambjent. U liben ta' Alla li għażelu. Inti kif twilidt int ma żiltix int, twilidx f'ximkien nobbli. Twilidx f'ximkien normali, twilidx x'imkien fqir ma żiltix int, imma liben ta' Alla għażilha huwa xi Alla. U din hija l-kobor eżistiji. Il-mulej li jidħol f'din is-solidarjetà wkoll mal-foqra, billi jieħu nnifsu x-xorti tal-foqra, dik l-inkarnazzjoni. Ġesu jieħu fuq nnifsu x-xorti tal-fqir, ix-xorti tal-batut, ix-xorti tal-minu mwarrab, minu emarġenat, sabiex jibdel minn ġewwa fiha din l-istess ċirkustanza ta' faqar. U allura raw eżistija kif Iva, ir-Rajja, il-Madonna, Ġesu nnifsu juruna kif il-foqra huma l-privileġġjati f'din iċ-ċelebrazzjoni. U nixtieq eżisti li quddiem din il-verità, nittama li raftuha bħala verità u minnhom xommi għaliha. Quddiem din il-verità ħbib tiegħi, aħna rridu nistaqsu mistoqsija fundamentali lil nfusna. Il-mod kif aħna qegħdin niċċelebraw il-miliet. Ma' min aħna qegħdin niċċelebraw il-miliet, il-kif aħna qed niċċelebraw il-miliet eżistijej. Il-foqra għandhom attenzjoni partikolari kif l-ewwel miliet kellhom attenzjoni. Għaliex jekk le, allura xi ħaġa sejra ħażina. Anka fl-istess ċelebrazzjoni tagħna bħala Knisja, anka fl-istess ħajja tagħna bħala Knisja, ġifieri bħala komunità nisranija, bħala nsara. Faċilment isisti aħna minn kmin nibdew naħsbu se niklu fil-miliet. Forsi tinstema' tad-daħ però hija vera. Naħsbu fl-ikla tal-miliet isisti. Ċertament il-miliet għandu din il-ħaġa li jġib il-familja fl-imkien, ċerta warmth familjari, festa tal-familja. Dan kollu huma aspetti tajbin u mhix titkellem kontrihom daqshekk billi qed nagħmel enfasi fuq il-foqra, mhix qed neskludi l-familja. Hija forsi l-familja li hemm bżonn tinfetaħ għall-foqra. Eżistijaj. Imma rridu nistaqsu, għaliex inti ħatikol fil-miliet, ġifiri se jekol kulħadd? Għaliex inti se tixrob, ġifiri se jixrob kulħadd? Konxi li aħna għandna persuni f'pajjiżna f'Malta illi biex jgħixu l-familja tagħhom jgħixu l-uliedhom jispiċċaw imorru jiddejnu l-flus. Faċilment nippuntaw subajna u tkellmu kontra, imma di tagħmilha int m'intix minn flokhom. Di tagħmilha għax mhux inti qed fil-bżonn. Faċilment takkuża l-ħaddieħor, imma x'minti m'intix fih, għax inti m'intix tilbes l-istess żarbun tiegħu, għax int m'intix fl-istess ċirkustanza tiegħu, faċli tgħidha minn barra, meta tkun ġo fiha, hemmhekk ma tgħidix, hemmhekk ikollok tiskot u tirraġuna b'differenti. Tafu li f'pajjiżna sistejna nies li għax verament għandhom bżonn jiddejnu, imbagħad joħdulhom immaxxijiet għolja,
imbagħad isalbuhom u jkissruhom iktar. U minnu fqir jispiċċa iktar fqir, minnu batut jispiċċa iktar batut minħabba l-użura. Eżistijaj. Għanna nies li japprofittaw ruħhom mill-bżonn ta' persuni sabiex jaqalaw iktar huma. U allura eżistija aħna quddiem dan kollu nistgħu nibqgħu għaddejjin ismu qed jiġri xejn. Mhux il-problema tal-użura qed nitkellem minnha, mill-persuni li qed ibatu f'dis-sitwazzjoni qed nitkellem minnhom. Konxi li dawk bħala nsaru maħutek? Int konxu li dawk huma ħutek anke jekk inti ma tafhomx, anke jekk int ma taċċettahomx bħala ħutek, xorta jibqa' ħutek.